Din jistaqsi, kunna rtaġima fid- disa neqsin 20 ta' fuq wan. Bernard Grek kompla jibat messaċ li l partit Nazjonalista jieti ħales li l-elezzjoniet ta' 8 ta' ġunju li ġej bħala ċans biex juhu l-poter fideħ. fil munċar għallin nis irriduħu jkun prim-ministru u għallura gvern nazjonalista. <talcast> nis edin jajdulna il rridu gvern nazjonalista? fil munċar kompla jidar bitċarki fil partit Nazjonalista jieti dur graga fuq diversi temi. F'in qiegħed jitkellem modi differenti ma' differenti skont kif jaqbillu. Din id-darba fuq il-privatizzazzjoni tal-Gowzow Channel. Propju fuq hekk il-kandidat nazjonalista Peter Raġuż gideb dak li kiteb stess fuq it-Times meta l-ewwel għalli li għandu pożizzjoni favur il-privatizzazzjoni tal-kumpanija Gowzow Channel u issa irid jgħid mod ieħor. Gidbu fuqi! Peter Peter irid jipprivatizzah il-Gowzow Channel. Fit-Times Peter Raġuż kien qal li hemm ġdida tal-Gowzow Channel waħda li i ikkontrollata mill-Gvern li jfisser li allura jrid jipprivatizza il kumpanija Argument li l-Partit Nazzjonalista l-ewwel kien ħajġ kontiħ tant li deputati Elix Borg u Ivan Castello kienu għamlu konferenza tal-aħbarijiet esprimu ħsieb konta dak li wara kitab Fil-Munċal, il-Partit ta' Bernard Grek kompra bl-istess tattiċi immuntati mill-establishment dwar elezzjonijiet Qed nirċivu ċekk biex jixtrilna l-vot. Intant fl-istess attività, il-Partit Nazzjonalista sellem l ex ministru nazjonalista ta' zmin Giovanna De Bono. Dan fil-waqt sellem koll il-membri parlamentari nazjonalisti għawċin, Elix Borċ u Chris Sajt. Giovanna De Bono, dawk li għet iservu attualment il għawdex Elix Borċ li ma u Chris Sajt. Intant, għaj David Aġus li u kandidat ma kienem lebda deputat nazjonalista lan għazdawk eletti fuq għawdex. Belix Borċ ma jidirġ b'nemes ta' Bernard Grek u Chris Sajt lebbet lem كيف جريك وصل في المنشار؟